Missier żagħżugħa ta' 29 sena li neħħiet ħajjitha b'idejha fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u li l-mewta tagħha waslet biex ġew sospiżi żewġ uffiċjali saħaq illi ir-reġim fil-bini tal-ħabs ġennillu lil bintu. U qal dan f'intervista mal-ġurnal Times of Malta kif Missier Kim Borch Nicholas Virtu saħaq illi l-imġiba fil-ħabs ta' min suppost ħaħsieba farkita f'mitt biċċa waslita sa' xifer. Martin Borch Nicholas Virtu iddeskriva momenti ta' bullying u kif kienu jibatuha f'iżolament fuq affarijiet żgħar. U allega wkoll li sar jaf illi meta bintu esprimiet mal-gwardjani li ridet tneħħi ħajjita tawa kutra u qalziet illi eventwalment użat f'attentat ta' suwiċidju. Kemm instabet fiċ-ċella tagħha fis-16 ta' Ġunju sfortunatament tilfet ħajjita 3 ġimgħat wara fl-isptar Mater Dei bil-funeral tagħha jsir fil-31 ta' Awwissu propju fil-jum meta qalqet 30 sena. Iżagħżugħa kienet qed tiskonta sentenza ta' 2 sentejn priġunerija fuq akkużi ta' frodi u kienet tfadlilha biss 3 ġimgħat sabiex terġa' tinħeles qabel ma mietet. Missiera insista li bintu daħlet il-ħabs biex suppost tirriforma ruħha u minflok ħarġet f'debut. U qatt ma kien informati li kellha problemi ta' saħħa mentali għajr meta kienet rikoverata fit-taqsima tal-kura intensiva. U rakkonta wkoll kif darba tpoġġiet f'iżolament għal 9 tiem minħabba li kienet qattet 2 minuti żejda tinħasel b'4 tiem minnhom mingħajr il-mediċina illi kellha bżonn. Għal-darbohra dan imur kontra ma qalu l-uffiċjali tal-ħabs illi kemm qatt ma tqedet f'iżolament. Il-missier spjega li bintu talbet biex tittieħed tingħata kura fl-Isptar Monte Carmeli, iżda din it-talba kienet injorata jew rifjutata. L-avukati tal-familja tal-vittma saħħu li jridu ġustizzja sabiex u li toħra ma jiġrilhomx bħalkemm. Dan fil-waqt li kelliema l-Ministeru ta' Byron Camilleri oġobhom ma jikkummentawx fl-istess ġimgħa illi fiha il-Ministru nnifsu għażel illi jaħrab mid-domandi ta' Net News.